Merħba lura f'Sandira Diretta minn Pjazza Teatru Rjan u issa nixtieq nistedinkom sabiex issegwu biċċa qasira mill-kanzunetti kollha li smajna llejla. Naraw flimkien. Fil-klassi, mat-tfal tal-klassi kuljum xi talima. Fil-klassi, fuq kemm il-ħajja salam ta' ħdina. Kienu dak li jintrawet, kienu dak li jitkisser, jien dak id-drogat, inti kundannat. Jekk tafx min jien. Bejn l-erba ħitan tal-klawsura, dil-mara rabbit il-ġmien ħajn, dil-mara f'ħelsin tgħix il-ġranet, il-bogħod minn kull xkil u mit-tajn. Kullum nejbla tlaqliq, tallimt li m'hemmx għalfejn xlek biex il-ferfer tħoss qalbek. Tallimt li ħadmu perfett u żbalja f'jibdillek ħajtek. Ħallini nħobbok, ħallini ħannajnek u ħallini nurik mien. M'hemmx għalfejn tibki, illum għandek bżonni għadha nista sew kull jiem. Għax mhux il-waqt għamstik damnek bosta xtat. Irġa nħossla f'sordajnejn, sal-aħħar nifsek kuna dejn. Ma ninsiex naħseb fik ktibt bis-salim. Naħseb fik. Din għalik. Biex taxxaf din il-pjazza sib minn kollox Pjazza ġdida, min jeqret għax irċieva l-kontijiet waslu kontijiet. min jingħaqad fi grupp biex jitħak waħda Pjazza ġdida, jew min mhux moqdi kollu l-mentijiet. iktar post mhux toqgħod. Kulħadd donnu espert jifhem fuq kollox. Pjazza ġdida, il-ħajja nbidlet saret maġla mhux bħal qabel. Ikollu timxi mal-progress, trid jew ma tridx. Fadlilna biss li nistgħu nuruntaw warajna mal-ħajt imtebba ritratt sebja fil-warniet. Nitbissem ġurnat oħra għaddiet fil-ħoġor tad-dieqa. Ferri tera f'qalbi, nifhem kemm lili x-xurtjata. Għax bil-familja f'ħajti ġiddata. Ma jkunx hawn min għandna jxin, f'tajsa jela ma telfin. Għaddej familtu jisib xogħol bla teddid. Nibnu dinja ta' taħt liġijietna mill-erum. Il-ġustizzja seħħa kull maħlum. Yes, biex Tfewwaħ
dejjem najdu l-verità